Il-Ministru tal-Familja u s-Sigurtà Soċjali dal-għodu żaret l-awtorità tad-djar. Jaltaqat mal-ħaddiema u ringrazzjathom tax-xogħol li jagħmlu b'risq dawk il-persuni vulnerabbli. Il-Ministru Mary Louise Colleiro Precast qarret li tul dawn l-aħħar 10 ijiem li ilha fil-ħatra, il-Ministeru tagħha kien ibbombardjat persuni li ilhom fuq il-lista ta' stennija għal 7 snin, 10 u anke 14 sena sħaħ. Hija saħqet li gvern ġdid huwa kommess li jwettaq l-għanijiet tiegħu f'dan is-settur fosthom il-5 proposti msemmija fil-programm tal-manifest elettorali. Il-Ministru qalet li l-awtorità tad-djar għal post fejn titwettaq ġustizzja soċjali u bekk bħala Ministeru trid li tiġi eliminata l-burokrazija. Fil-fatt tal-dan il-għan il-Ministeru ħatar grupp ta' awdituri sabiex janalizzaw kif għandha titnaqqas l-istennija mill-banek kif ukoll jitnaqsu d-diffikultajiet li jaffaċċjaw dawn il-persuni meta japplikaw. Hija qalet li l-awtorità tħallit mingħajr flus u l-lista ta' stennija laħqet kważi 3000 ruħ. Sfortunatament l-awtorità tħallit mingħajr strateġija u pjan, tħallit bla flus, tħallit mingħajr proprjetà tagħha li tkun tista' tgħaddi lil dawk il-klijenti li għandhom bżonn, tħallit ukoll waiting list ta' kważi 3000 persuna jew familja tistenna loti ta' akkomodazzjoni soċjali. Però gvern ġdid għandu ħafna kuraġġ, nafu fejn iridu naslu u jekk Alla jrid fuq bażi ta' proċess ħankunu qegħdin naslu biex nindirizzaw il-bżonnijiet ta' dan il-grupp vulnerabbli f'pajjiżna. Hija qalet ukoll li kull applikazzjoni pendenti ser titpoġġa taħt skrutinju ħalli l-każijiet l-aktar ġenwini ma jibqgħux jistennew. Hija ħabbret ukoll li fi żmien li ġej mistenni jinħatar bord ġdid ta' din l-awtorità li ser ikun qed iwettaq ir-riformi li hemm bżonn u jindirizzaw strateġiji ġodda li ser ikunu qegħdin iħadnu.